fl-istudio għandi l-eċċellenza tagħha Mary Louise Colejro Preka li fost ħafna xogħol li tagħmel hija wkoll il-fundatur u iċ-chairman eżekuttiv tal-Fondazzjoni The Malta Trust Foundation. Naf li fl-aħbarijiet u f'ħafna anka portals ukoll rajtu l-istorja dwar dar sawra fir-Rabat. Ilkom tisimgħu biha, però issa l-aħbarijiet dwarha qed ikomplu jintensifikaw. Eċċellenza, jien vera li kont nafu u żort dar sawra u b'xi mod ukoll kelli ċ-ċans nara, ħadd pjaċir ħafna narak tasal diġà saw. Huwa sforz li beda minnek, kien hemm qalbek fiha u l-viżjoni tiegħek, imma kellek ukoll kooperazzjoni kemm tal-Gvern u anke tal-Knisja. F'sitta li ilu kien hemm il-konferenza li tatni pjaċir fejn rajt li issa din il-ħolma tiegħek ta' dar sawra se ssir realtà. X'inhu jiġri bħalissa u forsi tispjega l min għadu ma jafx eżatt dan il-proġett massiv fir-Rabat x'se jkun u x'ġid se jsarraf għal tant tfal, anka mhux tfal biss, għal tant nies li forsi qabel qatt ma kellhom ċans. Lorad, grazzi Marija ta' din l-istedina u koll insellem it-telespettaturi ta' dal-programm. Qed nitkellmu inti għatlu massiċċu xek bħala proġett. Vera, proġett massiċċ fil-verità. U forsi qabel nibda nispjega irrid ngħid grazzi pubblikament lill-Arċisqof il-Monsinjur Charles Scicluna u anke l-Prim Ministru l-Dr. Robert Abela għaliex jekk hemm xi ħaġa ta' vera mill-aqwa mill-isbaħ f'dan il-bidu ta' dal-vjaġġ huwa proprju dil-kollaborazzjoni eċċezzjonali u storika bil-Knisja, l-Istat u s-soċjetà ċivili permezz ta' The Malta Trust Foundation. Kemm sabiħa Marija l-kollaborazzjoni. Fil-Knisja tatna din il-binja majestuża, binja antika, binja storika u ta' wirt nazzjonali għax hija binja ta' 17 seklu. Fuq il-pjanti ta' Lorenzo Gafà, ġifieri anka il-fatt li qed nitkellmu dana Lorenzo Gafà kien ukoll l-arkitett tal-katedrali, ġifieri tista' timmaġina kemm xi prestiġju għandha. U Edgar, raġel tiegħi, spjegali l-ġimgħa l-ora, għalli jara, minn nhar is-sodda ma tistax tifrex. U naturalment jekk ikollok il-frix m'għandekx is-sodda, ma tagħmel xejn jaqqas. U allura hawn kif għattilhom ukoll nhar it-tlieta lill-Arċisqof għatlu grazzi għax inti tajtna s-sodda u lill-Prim Ministru rid ngħidlu grazzi għal se jagħtina l-frix. Issa f'dal każ allura se nimmaterjalizzaw da xogħol kbir, hemm xogħol kbir. Ġifieri dan huwa post li ħajkollu 9,000 metru kwadru ta' spazju. Ġifieri wieħed jista' jimmaġina kemm hu kbir il-post, imma wkoll hemm ir-restawr x'irid isir. U allura bil-mezzi li jekk Alla jrid se jkollna se nkunu nistgħu nagħmlu restawr ukoll illestu il-binja per se biex imbagħad tilqa' fiha il-programmi u s-servizzi li rridu nagħtu minnha. U x'servizzi se tagħmlu ħalli n-nies jifhmu aktar għaliex dan il-proġett huwa enormi imma la jkun lest hekk Alla jrid tant se jgawdu nies fosthom it-tfal. It-tfal u żgħażagħ ġifieri dan aħna qed insejħulu National Empowerment Hub. Għaliex għax kif qed ngħidu se nkunu qed niġbru numru ta' servizzi innovattivi ġodda u oħrajn li qed naħdmu fuqhom imma għandhom bżonn jikbru biex nilqgħu iktar tfal, tfal u żgħażagħ b'diżabilità, imma din se jkun il-ġawra tal-familji u l-komunità ġenerali. Xi dawn ħadd ma ħajgħaddi quddiem il-post jgħid huwa l-post ta' tfal u żgħażagħ b'diżabilità, dan huwa l-post tal-komunità. X'iridu nagħmlu bih dal-post? Irridu kemm jista' jkun li permezz ta' servizzi li nagħtu, għana ġa nagħtu ħafna servizzi bħala The Malta Trust Foundation, u hemmhekk kif għadd se nkomplu nkabru servizzi u nsaħħu dak li għandna biex inkabruhom aktar għax għandna tfal u żgħażagħ qed jistennew. L-iskop tagħna huwa il-kelma empowerment bil-Malti qatt ma nsib l-aħjar kelma, ma nafx kif se ngħidha. Ġifieri Tisħiħ, imma empowerment iktar inkoraġġixxu, insaħħu, irridu li bis-servizzi li għandna verament nagħtu xhieda ta' xi tfisser inklużjoni. L-inklużjoni forsi għal ħafna jaħsbu li
mela nagħtu l-LSC ġo l-klassi. L-inklużjoni hija li nħarsu lejn persuni, li nħarsu lejna hekk, u nħarsu lejn l-abbiltajiet tagħna. Fil-fatt jiena xieda tagħha li xkont ġejt hemmhekk milux is-sena l-oħra f'Dar Sawra u tpaxxejt bl-arti ta' tant tfal u anke żgħażagħ u adulti li għandhom forom varji ta' diżabilità. Għadni f'moħħi hekk ċara kellek żewġ saħwa li huma nieqsa mis-smigħ adulti u l-ġmiel ta' arti qatt ma smajt bihom u grazzi għalik daw ingħataw ċans. Tant nsemmilla Alessia pereżempju li hija pjanista bravissima minkejja li qiegħda fuq l-ispettru tal-awtiżmu imma mbagħad hija ġenja jiġifieri teċċella. U għalhekk empowerment u x'hekk għaliex intom qegħdin taraw qegħdin toħorġu dawk it-talenti kollha illi grazzi għal daw is-servizzi li qed toffri inti tant ħangawdu aħna, is-soċjetà kollha. Is-soċjetà. Ġifieri aħna hemmhekk li rridu nagħmlu hi li nkomplu nagħtu l-faċilitajiet biex dawn it-tfal u daw iż-żgħażagħ kif għat-tajjeb joħorġu l-potenzjal sieħ tagħhom. Nhar it-tlieta ppruvajna nagħtu ftit eżempju żgħir ħafna ta' żgħażagħ li diġà il-potenzjal tagħhom qed jidher ċar. Ġifieri issa dawn huma żgħażagħ li aħna u support, nagħtuhom l-appoġġ bħalhom hemm oħrajn. Imma kellna 4 żgħażagħ, kellna l-Ġewi jippreżenta u nħanajlek jiġifieri żammil kulħadd kien hemm timma 800 ruħ ġo Sawra. Żammil kulħadd hekk irid jisma' jieħu gost, jitbissem, etc. Imbagħad kellna l-Katalaja li kantat l-innu Malti, diġà fil-fatt id-debut tad-darbtej, anke f'International Games, u kanta l-innu Malti. Kenna mbagħad il-Kwivin li apparti li llum diġà hu mużiċistu jdoq żewġ strumenti imma għandu l-ħila u din hija sena li doq il-qniepen. U allura Kwivin dal-qniepen antiki ta' 17 seklu daqqhom biex jiġbed b'nota ferrieħa biex jiġbed l-attenzjoni li aħna se nibdew għax mhix faċli li taqbad l-attenzjoni ta' 800 ruħ. Imma mbagħad kellna l-Alessia li waqt il-networking fl-aħħar għamilna daqsxejn ta' networking hekk bejn x'ismu. Żammet il-kulħadd biġmil ta' mużika fuq il-pjan. Ġifieri kellna pruvajna nuru ftit. Xi tfisser meta inti tħares lejn l-abbiltà, meta inti toħloq dak l-appoġġ adattat xieraq għall-persuna. Issa jiena di dejjem ngħidha u mhux ħaniddeq ngħidha fuq it-television. Jekk naħsbu ftit kull wieħed waħda minna, kollha xi darba jew oħra kellna bżonn xi tip ta' support. Ekku. U allura jekk aħna sibna dak is-support li kellna bżonn imxejna l qudiem. Imma jekk ma sibniex, nibqgħu fejn aħna u dawn it-tfal u żgħażagħ mhux se nħalluhom fejn huma. Ħankomplu ninvestu fihom jekk Alla jrid biex ikomplu jimxu l qudiem u wkoll mhux biss huma jħossuhom tajbin għax għandhom ħajja sewja u meaningful, imma l-familja tagħhom, imma wkoll is-soċjetà tagħna kollha kemm hi se tkun qed tieħu minn dak li ħajkunu kapaċi jagħtu lura dawn it-tfal u daw iż-żgħażagħ. Eċċellenza, ma nistax ma nistaqsikx, jiena ili nafek snin kbar, nafek ukoll ħdimt miegħek meta kont President ukoll, u ikkommentajt u ngħidha bla tlaq li illi flok ikkalmajt il-xogħol tiegħek kompla għaddej b'saħħa enormi. U ma waqafx. U għaliex tibqa' għaddejja biex tara daw il-proġetti li għajna. Għaliex Mary Louise Colero Preka ma tistax tieqaf. Ġifieri inti flok ikkalmaj suppost kull president jikkalma, inti naħseb l-unika president li bħajt għaddejja bħal minn daw iż-żwiemel li jikkompetu għax għadek għaddejja b'tant proġetti ġifieri barra wkoll ix-xogħol li tagħmel dar Nazzaret issa għandek ukoll fondazzjoni oħra rajtek fl-aħbarijiet li ħadd pjaċir ħafna li qalu lilek biex tiċċerja. Għaliex ma tiqafx? Jiena nħossni li għandi obbligu kbir. Jiena nħoss li Alla tagħna ħafna. Għandi l-sfidi bħal kulħadd għax il-ħajja hija sfida u l-familja tiegħi ovvja. Imma jiena nħoss li għandi dan l-obbligu li l-proxmu tiegħi. Jiġifieri da tfhem minn tiegħi, jiġifieri kulħadd jaf minn fejn ġejja minn jien, daw tfhem minn tiegħi li nħoss li jiena għandi obbligu lej għajri
li l-proxmu tiegħi. Dawn it-tfal kollha ħossom it-tfal tiegħi, jiġifieri nibki u nifraħ magħhom u mal-familji tagħhom u nħoss li għall-mulej jkun silfek iktar silfek l-enerġija u l-menti jibqgħu ġifieri jistgħu jagħtuk. Allura għandna ninvestu dak li jtina l-mulej f'xogħol li jkun xogħol nittama li jkun fejjedi. Ġifieri barra minn hekk imbagħad dak li nagħmel inħobb nagħmlu. Fina anke nkellmek issa bħalissa, qalbi tibda tfur. Taf kif, ġifieri din jien dejjem hekk konti fil-verità u llum naqra iktar naħseb. Vera. Eċċellenza, l-aħħar mistoqsija qabel ma nagħlqu dar sawra dan il-ħolma kbira għalija dar Merelus Kollejro Preka li xuwa tiegħek u għal-proġett tiegħek li ħlomt inti. Meta qegħdin tippjanaw taħsbu li narawh lest? L-ewwel nett għandna tim tekniku b'saħħtu, grazzi mulej. U allura għandna kollox lest. Pjanti, sa dalodu kont mal-enġinier, l-enġiniera qed naraw l-aħħar affarijiet. Imma qed nistennew naturalment issa il-permessi tal-Planning Authority, id-dizinjaturi lesti, ġifieri d-disinni kollox lest. Jekk Alla jrid. Il-fondi, ovvjament, ġifieri imma dawk illum għandna impenn politiku, ġifieri rieda politika ċara ħafna li daw se jaslu wkoll u jekk Alla jrid, ma li jiġu l-permessi u allura mbagħad joħorġu tenders, etc. U kif jiġu aġġudikati t-tenders, aħna nitilqu għal it-triq, nafu fejn iridu naslu u jiena mweda li kif nitilqu għandna 20 xahar minn meta niftu lew iċ-ċentru tal-mużika u l-arti ħalli dawk it-tfal li l-hom jistennew issa fuq il-waiting list mill-ewwel bil-mod il-mod jibdew jiġu u 30 xahar biex illastu kollox. Għandi 700 sena, bħali nista' ngħid kull min qed jaħdem fuq il-proġett Marija, kulħadd għandu qalbu fih, ġifieri bit-tekniċi b'kollox, verament jiena nħossni taf kif qed peace li dak li qed nagħmlu kulħadd qed jagħmlu b'imħabba mhux sempliċement għax hija biċċa xogħol jew għax din il-professjoni tal-persuna, le qed issir ħafna naturalment bl-intellett kollu li n-nies għandhom. Imma wkoll b'ħafna mħabba u allura dik ittina ħafna sodisfazzjon. Anke inti mar li inti ġejt u mhux darba ġejt hemmhekk għax u kemm il-darba ġifieri naqalak senza interessi tiġi mill-ħin tiegħek u tal-familja biex tgħinha u anke inti titkellem ninduna ġifieri id-bissima mhix mill-fom il-barra. Għax esperjenzajtu. Eċċellenza li ringrazzjak tal-ħin tiegħek dik kienet l-eċċellenza tagħha il-President Emeritu Mary-Louise Kollejro Preka, iċ-Chairperson Eżekuttiv ta' The Malta Trust Foundation. Grazzi li kontu magħna.